come a quel fanfare. L-għażla li saret mill-poplu tagħna nhar it-tlieta ta' Ġunju 2017 għandha tkun irrispettata. Daqshan ieħor għandha tkun irrispettata l-vuċi ta' dawk li jażlu programm ta' ħidma differenti għal dak li preżenta l-Gvern. Għalhekk l-ewwel priorità tal-Gvern għandha tkun li ħares l-aqda u jaħdem biex jaqgħad lil-pajjiżna. Ma nistennewx li dan il-proċess biex ninaqdu se jkun proċess ta' ftit jiem jew ftit ġimgħat. Neħtieġu bidla fil-kultura ta' pajjiżna u fil-mentalità tagħna bħala poplu. Bidla li ma tiddependix biss mill-partit fil-Gvern u dak fl-Oppożizzjoni. Iżda hemm bżonn l-isforzi ta' kull wieħed waħda minna fil-pajjiż, inkluż il-mezzi tax-xantir, is-soċjetà ċivili u kull min għandu xi forma ta' influenza fil-komunitajiet u fis-soċjetà tagħna.